Għandu vuċi verament sabiħa. Mela, għalikom, Sinjuri, Rutger Xikluna Gallia. Il-bagalji wara bibna mixi x-xena li nishtiq la jaddommi ta' missiri et jinstema minn ġotri li ma nafx jek fil-bagalji jek diġa jem xwejġu kol middan lil-ħat marrit jitla imnit biex nejxu fija l-kol fitxu l-imħabba li kelkom darba ifmu xi ħossu tfal biġliet tal-gbar għandna kwit konfuzjoni se tkun is-soluzzjoni għallu li nħobkom it-tnejn ma nażel xejn nibqgħu l-koll b'indarna nitkellmu innaqsu l-problemi tagħna. Ma nixtieqx nibdel l-iskola dan l-inkwiet ma stennejt qatt li nam skur u ċerti minnu ma rrid inkun bot minn ħadd għadna żgħar kemm jien kemm ħuti ferħuna erġgħu mill-ġdid għall-kubdejja qiegħed nitlob soluzzjoni għal dan ġdid sibu l-imħabba li kelkom darba ifmu xi ħossu tfal biġliet tal-gbar għandna kwit konfuzjoni se tkun is-soluzzjoni għallu li nħobkom it-tnejn ma nażel xejn nibqgħu l-koll b'indarna nitkellmu innaqsu l-problemi tagħna. Xi ħossu tfal biġliet tal-gbar konfuzjoni se tkun is-soluzzjoni għallu li nħobkom it-tnejn ma nażel xejn nibqgħu l-koll b'indarna nitkellmu innaqsu l-problemi tagħna. Grazzi ħafna l Rutger.